Nilqakom għal dana it-tielet programm f'dina is-sensiela fejn qed nistudjaw Salm 119 u qed nagħmlu studju ta' dana is-salm u llum l-istudju huwa intensiv naqra profond. Affarijiet li għandu ġejt is-salm issa li ta' min wieħed jimmedita fuqhom u fihom x'tomod meta tara x'qed jgħid is-salmista. Interessanti il-programm tal-lum ser jitkellem fuq it-tielet paragrafu li jġib l-isem ta' Gimel. U qabel nibdew il-programm tagħna nixtieq nagħmel referenza għal tieni programm fejn tkellimna fuq litra bet illi biżvista ma tellajtilkomx il-forma ta' kif tinkiteb litra bet imma. Ħanuriwlkom illum fil-fatt hawnhekk qegħdin taraw issa fuq l-iskrin litra bet kienet tfisser u għadha tfisser fil-fatt tinda. Post fejn bniedem jammar, imma hija tinda li tista' tiżżarma u terġa' tintrema meta timxi. Daka hija fuq litra bet. Għaliex hija interessanti meta niġu għall-programm tal-lum litra Gimel, illa għaliex litra Gimel issa kif se taraw issa fir-ritratt tissimbolizza sieq. U peress li l-alfabet Ebrajku ma jibdix bħalna nikbu mix-xelluk għall-lemin imma jibda mill-lemin għax-xelluk, litra Gimel il-forma tas-sieq qiegħda tħares lil-hemm mit-tinda u mhux lejn it-tinda. U dana ifisser li aħna fil-mixja tagħna qegħdin ġo tinda ser noħorġu se mmorru lil-hemm minna u ser nidħlu f'residenza xi darba aktar soda, aktar qawwija. It-tinda tista' tissimbolizza dan il-ġisem li huwa tinda għal dak li aħna. Il-moment li dit-tinda tispiċċa u ngħaddu għall-eternità ħan jieħdu ġisem ġdid. Ġisem issa ma jkunx tinda, issa jkun ġisem sod, ġisem ta' veru, ġisem qawwi, ġisem mibni. Tajjeb, mhux li jistarma u jerġa' jintrema x'ħen irridu aħna. Xi darba forsi nagħmlulkom ukoll studju fuq l-alfabet Ebrajku u t-tifsiriet ta' kull litra huwa interessanti ħafna. Biex nibdew il-programm tagħna allura ejja ħalli nistudjaw it-tmien tifrus li għandi għalikom illum. Mela nitlobkom bħal dejjem tiftħu l-Bibja tagħkom Salm 119 u ħanaqraw minn versi 17 sa 24. U Salm 119 vers 17 sa 24 jaqraw hekk. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Barrani jien fuq l-art, taħbix minni l-kmandamenti tiegħek. Timfena qalbi l-ħin kollu bix-xewqa tad-digriti tiegħek. Il-gburin inti ċċanfalhom, misħut min jitbijat mill-kmandamenti tiegħek. Neħħi minn fuqi it-tajjir u t-kasbir tagħhom għax jiena nħares il-proċetti tiegħek. Imqal jekk il-gbarat joqogħdu jassu fuqi. Fuq il-kmandamenti tiegħek jeqpa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-proċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni il-parir tajjeb. F'dan il-paragrafu qed naraw is-salmista jiffoka fuq il-liġi tal-Alla, ftakru x'edna fl-ewwel programm, kull vers jitkellem fuq il-liġi tal-Alla, fuq id-digriti tal-Alla, fuq il-proċetti tal-Alla, fuq il-kmandamenti tal-Alla, fuq it-Tora. Kull vers f'dan is-salm jissemma xi waħda minn dawk il-kelmiet. U qed naraw illi is-salmista qed jgħid illi anke waqt li hemm oppożizzjoni kbira kontrija, jiena neqpa' nifoka fuq il-kmandamenti tiegħek. Xi ħaġa interessanti, xi ħaġa li aħna ngħaddu minnha kuljum għaliex issib ħafna li jopponuk jippruvaw iżebilħuk, jippruvaw waqqgħu kaċċajt għax inti tajt li jisma' aħna għadna rridu nimxu mal-liġi tal-Alla u huma jgħidulek aħna isma' l-liġi tal-Alla llum m'għadniex taħta għax Ġesu waqqa' il-liġi. Xi ħaġa li Jaxxua żgur li qatt m'għamel. Laqqas meta jiena naqra il-Bibja tiegħi li hija l-istess Bibja li taqraw intom f'dal-każ din hija ta' Sajdon, imkien ma nara li Jaxxua qal isma' il-liġi issa mhux ser teqpa' tot. Mhux Jaxxua biss ħadd ma qal dak id-diskors qatt fil-kelma
ta' Alla. Imma interessanti fejn naraw vers 23 li ħan nistudjaw il-qudiem ukoll, imqar jekk il-kbarat joqogħdu jqasqsu fuq il-kmandamenti tiegħek jeqpa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Fuq dan nitkellmu aktar tard. Imma hija abilità li kull wieħed minna għandu jkollu. L-abilità tagħna għandha tkun li meta qed niġu oppressati, meta qed niġu majra, l-abilità tagħna tkun li neqpaw niffukaw neqpaw nimxu mal-kmandamenti ta' Alla il-Missier. L-10 li huma. Dejjem ngħidha dejjem nixbaqgħet ngħidha, l-10 li huma mhux 9, l-10 domem u l-10 tridu nobduhom. Jekk ir-rej spiritwali tiegħek, jekk il-pastor tiegħek qed jgħidlek illi llum aħna m'għadniex taħt xi wieħed minnhom għal dastant inti qed tiġi mqarra u trid tirrispondi lil Alla ta' dak il-bnuk li inti qed tagħmel. U ma tistax twaħħal issa fir-rej spiritwali tiegħek, ma tistax twaħħal fil-pastor. Qed tisma' l-verità. Issa wassalik x'ser tiddeċiedi. Ħankomplu. F'dan l-istudju joħorġu 3 punti interessanti. L-ewwel punt narawh minn versi 17 sa 19 fejn naraw talba li issa l-mista qed jagħmel. L-ewwel 3 tifrus li għandna f'dan il-paragrafu hija talba tas-salmista. Vers 20 naraw ix-xewqa li għandu s-salmista. X'in ix-xewqa li għandu s-salmista? Li jibqa' miexi mal-kmandamenti. Għandu xewqa qawwija, passjonanti. U it-tielet punt minn vers 21 sa 24 naraw illi s-salmista jibqa' fidil fil-persistenza tiegħu biex jimxi mal-kelma tal-Alla. Jiġri x'jiġri qed jgħid jien nibqa' nimxi mal-liġi ta' Alla il-Missier. Jiġu kemm jiġu kontrija? Jiena bħas-salmista jgħidu kemm jgħidu fuq il-pulpti, jiena bħas-salmista ngħid isma' jiena ħa nibqa' niexi wara il-kelma tal-Alla, wara l-liġi tal-Alla, wara l-10 kmandamenti. Kollha, mhux 9, l-10 l-huma. Ejja ħalli nibdew l-istudju tagħna u kif għadna l-ewwel trott tifrus qed naraw talba. Allura ħa nitkellmu fuq dik li hija t-talba tal-ftuħ. Talba li hija pożittiva. Għaliex qed ngħidu li hija pożittiva, x'issa ħaniltaqgħu ma' talba negattiva wkoll. Imma għalissa daw 3 tifrus u ħanibdew naraw vers u hija talba pożittiva. X'qed jgħid vers 17? Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek. Għatini li ngħix u nħares il-kelma. Bil-forsi tistudjah dal-vers. Għaliex qed jgħid ħafna affarijiet li forsi meta naqrawh ma nifhmuhomx. Sakemm l-Ispiritu Santu ma jgwidanix biex naraw x'qed jgħid. Pereżempju, kif kien jaf is-salmista li Alla seta' jtih. Allu għatini li ngħix, u ħanitkellmu fuq dik frażi għatini li ngħix. Imma hawnhekk qed naraw is-salmista jsaqsi lil Alla biex itih jitlob il-Alla biex itih xi ħaġa. Kif kien jaf is-salmista illi Alla jista' jisma' t-talb tiegħu u Alla huwa dak l-Alla illi jista' itih dak li qiegħed jitlob. Kif kien ċert minnu dan is-salmista u it-tweġiba mhux qiegħda il-bogħod ħafna minn quddiem għajnejna. Illa għaliex kien jaf li Alla fost il-poplu tiegħu kien magħruf bħala Alla li jipprovdi. Għandna pereżempju t-titlu li Alla kellu El Shaddai. El Shaddai li huwa Alla li jagħti għandu bl-abbundanza u lest li jagħti minna il-dawk li jitolbuh u ovvja jimxu mal-liġi tiegħu. Ma dana is-salmista kien jafu. Kif nafu li kien jafu? Illa għaliex ejja pereżempju naraw xi jgħid Salm 13. Salm 13 vers 6 fejn jaqrek. Imma jiena fit-tjieba tiegħek nitma' tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek. Mela diġà qed naraw salm fejn is-salmista qed jifraħ fl-għajnuna ta' Alla fit-tjieba tiegħu għallu huwa twajjeb u għax huwa twajjeb jagħti minn dak li għandu. U dana is-salmista kien jafu. Anke jekk immorru pereżempju Salm 116 vers 7. Erġa' ruħ tiegħi għall-mistrieħ tiegħek għax il-mulej għamillek il-ġid. Mela kien jaf li l-mulej jista' itih il-ġid. Da kollu kien jafu, is-salmista kien jaf li peress li Alla l-Missier kien ġenerus
Fil-passat, ma ninsewx li qabel il-ħajja tas-Salmista, il-poplu tal-Alla kien diġà għadda minn perjodu ta' mirakli, kien xeba jara mirakli, kien xeba jara affarijiet li Alla kien qiegħed jagħmel miegħu. Is-Salmista da kien jafu mill-kitbiet ta' Mosè. Mill-kitbiet ta' Mosè seta' jkun jaf Alla x'għamel mal-poplu tiegħu. U allura għax jaf li Alla għamel ma dak il-poplu jaf li Alla qatt ma jinbidel Alla huwa l-istess il-bieraħ illum u għaddejjem ma jitbidilx. U dak li għamel mal-poplu tiegħu dak iż-żmien jista' wkoll jagħmlu mas-Salmista u anke illum il-ġurnata jista' jagħmlu magħna. Xi ħaġa li naraw is-Salmista jagħmel għall-ewwel darba f'dana il-paragrafu jekk intom innotajtu, is-Salmista qed isejjaħ lilu nnifsu bħala qaddej. Għamel mal-qaddej tiegħek. Qed jirreferi għalih. Il-qaddej huwa s-Salmista. U fil-fatt fis-Salm kollu dan huwa l-uniku titlu li s-Salmista jagħti lilu nnifsu. Meta s-Salmista kien qed jiffirma dan is-Salm, kull meta jitkellem fuqu qatt ma rrefera lih bħala isma' l-isqof jew il-papa jew doktor jew il-pastor, le, dejjem qal il-qaddej. Jien il-qaddej tiegħek. U dak huwa l-uniku titlu li kull wieħed waħda minna li verament nemmnu falla ta' din il-Bibja għandu jkollna. Alla ma jiswa xejn it-titli ta' fuq il-karta li ġġib mill-universitajiet. Alla jiddependi biss x'għandek f'qalbek li tkun obbedjenti u sa naraw xi tfisser il-kelma obbedjenti. Imma bħalma qed naraw dana it-titlu insibuh f'ħafna vrus f'dan is-Salm. Pereżempju nsibuh Salm 17 fejn qed naqraw, Salm 49 vers 49 tal-istess Salm dejjem, vers 65, 76, 84, 91, 122, 124, 125, 135 u 140. Dejjem jirreferi lilu għalih innifsu s-Salmista bħala il-qaddej, mhux doktor, jew l-isqof jew il-pastor, il-qaddej. Dak huwa l-uniku titlu li aħna għandu ikonna. U għaliex juża dan it-titlu? Għaliex il-kelma qaddej hija karatteristika ta' bniedem illi qed jimxi fl-ubbidjenza. Meta inti qaddej, inti għaddejx qiegħed tobdi Alla qabdek tagħmel xi ħaġa u inti qed tobdiha. Għalhekk issejjaħ lilek innifsek qaddej. Għaliex ħafna illum rajja spiritwali ma jissejħux qaddejja imma jissejħu doktor jew xi tip ta' titlu ieħor, għaliex dawn mhumiex qaddejja tal-Alla, huma qaddejja tagħhom infushom biex jibnu l-glorja tagħhom, biex jibnu l-knisja tagħhom. Dinja l-verità huwa r-riżultat, dan huwa r-riżultat għalfejn id-dinja hija għaddejja minn dak li hija għaddejja llum. Referenzi għal kelma oħra li nsibu f'dana il-paragrafu issa hija il-frażi neqpa' ħaj. U il-frażi neqpa' ħaj insibuha fil-fatt x'jaqra vers 17 xejn nerġgħu naqrawh. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek. Għatini li ngħix, jiġifieri ara li neqpa' ħaj. Xi tfisser il-frażi għatini li ngħix? Għaliex din hija frażi li wkoll insibuha ħafna drabi f'dan is-Salm, f'Salm 119, insibuha f'dan il-vers qed ngħidu 17, insibuha vers 37, vers 40, vers 50, vers 88, vers 107, vers 149, vers 54, vers 56 u vers 59. Nerġu naraw l-enfasi li qed jagħmel is-Salmista allura fejn Alla qed jgħidu tina li neqpa' ħaj mulejja. U xi tfisser il-frażi neqpa' ħaj? Ifisser li jkollok għomor sħiħ illi ma tmutx f'qasir żmien, ma tmutx qabel żmienek. Imma x'qed jgħidlu wkoll is-Salmista? Qed jgħidlu għamel mal-qaddej tiegħek il-ġid li neqpa' ħaj u nħares il-kelma tiegħek. Ma jiswa xejn inti teqpa' ħaj u teqpa' tikser il-liġi tal-Alla għax ħadd titlef ruħek.
L-importanti li jekk inti ħatiqpa' ħaj bil-grazzja t'Alla, u se narawhom kollha issa, inti timxi għall-inqas mal-grazzi, mal-kelma t'Alla, mal-liġi t'Alla. X'jiġifieri neqpa' ħajja sħiħa, fuq min tiddependi li jkollna ħajja sħiħa. Ma jiddependix minni u minnek, jiddependi minn Alla. Imma inti rridu nagħmlu xi ħaġa. Ma nistax nitolbu l-Alla itina omor twil u min-naħa l-oħra matul dak l-omor aħna inwarbu lill-Alla peress li ngħidu smaħna maħniex taħt il-liġi tiegħu. Ejja ħalli naraw xi tfisser il-frażi neqpa' ħaj jew inkella atini li ngħix li tfisser l-istess ħaġa. U l-istudju tal-kelma li jorina li l-ħajja sħiħa tiddependi minn Alla. Salm qed naqraw hawnhekk 119 vers 17 qed jorina li ħajja sħiħa tiddependi mill-abbundanza ta' Alla. Illa għaliex Alla itina dik l-abbundanza, imma jtina dik l-abbundanza għaliex qed nimxu mal-kelma tiegħu. Ħajja sħiħa naraw pereżempju vers 77 daw il-flus kollha ħanamlu studji fuqhom fil-ġimgħat li ġejjin illa li xħanaddu is-sam kollu ma vers 77 xjajt. Tiġi fuq it-jubitek biex ikoll il-ħajja, għax il-liġi tiegħek ilha xqa tiegħi. Mela dejjem qed naraw relazzjoni bejn li jkoll il-ħajja li jkolli omor twil ma li jkolli l-liġi tiegħek li nimxi magħha. Dik hija grazzja li Alla itina. Hija pereżempju wegħda t'Alla jekk ħammorru issa vers 116 jaqra hekk, żommni skont il-wegħda tiegħek biex neqpa' ħaj tħallinix bla temma tat-tama tiegħek. Mela x'qed jgħid is-salmista qed jgħidu skont il-wegħda tiegħek għax Alla qal isma' jien intikom omor twil jekk tridu omor twil dan taqraw fil-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 28 jekk tridu omor twil tridu tagħmlu dak li qed ngħidilkom, tridu tagħmlu il-liġi tiegħi. Ira għaliex id-dinja tinsab fiex tinsab illum, għax maħniex mixjin mal-liġi tiegħu. Id-dinja mhijiex protetta bil-grazzja t'Alla. Għaliex għax qed naduraw messija fals, diġà minnilkom talim fuq dan, morru u arawh. Ħajja sħiħa tiddependi wkoll mill-erf mingħand Alla. Fl-istess salm vers 44 jaqrek, ġustizzja ta' dejjem l-proċetti tiegħek. Għatini d-den biex ikolli l-ħajja. Mela għatini d-den, għatini l-arfin ta' xiex tal-proċetti tiegħek, tal-kmandamenti tiegħek. Mulejtini li nifhem x'huma l-kmandamenti tiegħek, ħalli jkolli ħajja u omor twil. Kemm importanti ħbib tiegħi l-liġi t'Alla qed naraw qedtilkom illum studju profonċi programm naqa' twil donnu ġej. Ejja ħamur vers 18. Vers 18 issa fejn qed naraw it-talba għall-arfin. Talba l-istess den li għadna kif konna qed nitkellmu fuq. U x'jgħid is-salmista vers 18? Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Xi ġmil ta' vers. Din għal-liġi li ħafna rajja spirituali minn fuq il-pulptu jwersqu u jgħidu m'għadniex taħta. Is-salmista qed jgħidu mulej, urini l-ġubijiet tal-kelma tiegħek, iftaħ li għajnejja ħanara l-ġubijiet tal-kelma tiegħek. U xi tfisser il-kelma iftaħ li għajnejja? Iftaħ li għajnejja jiġifieri mulej tini 2020 vision, tini dik il-verġjoni perfetta li nista' nara verament x'qed tgħid il-kelma tiegħek. Imma din it-talba f'dan il-vers, dan il-vers huwa talba fih innifsu, hija talba li turina li l-arfin tagħna mhuwiex biżżejjed, għandna bżonn l-għajnuna ta' l-Ispiritu Santu. Bħalma għalilna Jaxua u xbajna nitkellmu fuq dan il-vers, għalilna jkun għalikom aħjar jekk nitlaqax meta jiġi l-Ispiritu tal-verità jmexxikom fil-verità kollha. Huwa l-Ispiritu Santu li jrid jiftaħlek għajnejk biex tifhem x'hemm miktub fil-kelma t'Alla. Fuq dan għandna programm morru isimgħu għandna sensiela ta' xi 4 programmi fejn jisimgħu fil-fatt meta jiġu l-Ispiritu tal-verità. Morru isimgħuhom ħadkunu tafu x'inhi l-verità. Min irid jiftħilna għajnejna, min irid imexxina u jurina x'inhi l-verità fil-kelma t'Alla.
Eġubijiet ma tfissirx affarijiet li nistaġbu meta narawhom xi ġifieri. Pereżempju, jekk aħna morru għall-argument l-Indja naraw it-Taj Mahal, it-torri sabiħ immens li huwa waħed mill-eġubijiet tad-dinja fil-fatt. U nistaġbu meta narawh bil-ġmil tiegħu. Imma is-Salmista mhux qed jgħid fuq dawk l-eġubijiet, is-Salmista qed jgħid fuq eġubijiet illi m'aħniex naraw, dak irridu nitolbu l-Alla jurina. Bħal meta ngħidu aħna isma' ftakar biex iżomm il-jum tas-Sibt Qaddis. Inti tkun li fis-salm u fit-talb tiegħek titlob il-Alla u tgħidlu ma' mulej għaliex? Orini l-ġubijiet, orini mulej xem wara dan il-kmandament u Alla jiftaħlek għajnejk u jurik xem wara l-kmandament sabiex iżomm is-Sibt Qaddis. Itolbu l-Alla biex jgħidlek mulej xem wara l-liġi tiegħek li tedinna biex ma niklux laħam maħmux. U Alla jgħidlek għalfejn għandek m'għandekx ċipru, żgur mhux forsi jekk inti tistaqsih minn qalbek. Saqsi lil-mulej fil-ħemda u skiet tat-talb u għajdlu mulej, il għaliex irridu niċċelebraw is-seba' festi tiegħek. Urini l-għaġeb li fihom, urini l-ġubijiet tas-seba' festi tiegħek. Żgur mhux se jkellmek fuq il-milied, mhux se jkellmek fuq l-Easter, mhux se jkellmek fuq San Valentinu. Imma jispjegalek is-seba' festi tiegħu x'inhuma u għalfejn għandna inżommuhom. Anke fil-fatt jekk immorru fl-ittra ta' l-ewwel Korantin għandna ġiex tifrus f'kapitlu 2 ħanaqrawhom l-ewwel Korantin kapitlu 2 versi 6 u 7 xejn l-Apostlu Pawlu. Aħna nagħlmu l-erf fost dawk li huma perfetti. Tajjeb ukoll mela dawn diġà huma perfetti imma qed nagħlmuhom l-erf. Għaliex? Għax l-erf tal-kelma talla ħafna milli jaħsbu li huma perfetti għax huma mexxejja ta' xi knisja mhux verament jafuh. U Pawlu qed jgħid. Aħna nagħlmu l-erf fost dawk li huma perfetti. Imma mhux l-erf ta' din id-dinja, anqas l-erf tal-prinċpijiet ta' din id-dinja li ser jintemmu fix-xejn. Nagħlmu l-erf ta' Alla moħbi f'misteru, dak irridu nkunu nafu aħna l-erf ta' Alla moħbi f'misteru li Alla fassar qabel żmien għall-glorja tagħna, ajwa smawha di, għall-glorja tagħna, għalhekk huwa importanti tkun taf xem wara l-liġi talla. Għalhekk huwa importanti li tkun taf għalfejn għandek iżżomm is-Sibt Qaddis. Għall-glorja tiegħek qed jgħidlek issa l-Apostlu Pawlu fit-Testament il-Ġdid. Nerġa' ngħid hawnhekk is-Salmista qed jitlob sabiex Alla jiftaħlu għajnejh sabiex jara daw l-affarijiet fil-liġi talla. Iftaħli għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Ejja ħankomplu. Vers 19. Talba li darba għettilkom ħansibu talba li jana negattiva. Din hija talba negattiva. Vers 19 hija talba kemm xejn negattiva. Ira lix, ejja ħanaraw x'qed jgħid is-Salmista. Barrani jien fuq l-art. Taħbix minni il-kmandamenti tiegħek. Għaliex hija negattiva? L-ewwel qed nibdew bil-kelma barrani. Barrani tfisser persuna mingħajr dritt għal wirt. Nafu anke għax huwa meta kien qed jitlob għalina, għallu ma jieħu ħsiebhom għalkemm daw qegħdin fid-dinja mhumiex ta' din id-dinja. Mela, għalhekk is-Salmista qed jgħidlu barrani jien fuq l-art m'iniex ta' din id-dinja. Imma jekk inti għadek tad-dinja għandek problema, x'qed jgħidlu s-Salmista. Barrani jien fuq l-art taħbix minn il-kmandamenti tiegħek. Għaliex għax jekk inti barrani, inti tappartjeni allura għas-saltna tas-sema. U jekk inti tappartjeni għas-saltna tas-sema, inti suppost li titlob l-Alla jtik id-den ħatara fil-kmandamenti tiegħek x'inhuma. Kontrarju għal dak li għamlu ħafna rajja spiritwali, fejdu smaħna maħniex ta' din id-dinja, imma maħniex taħt il-liġi. Le, jekk int m'għandekx taħt il-liġi, inti m'intix barrani f'din id-dinja, inti parti minn din id-dinja. Anzi, jekk inti wieħed minn dawk li tgħid maħniex taħt il-liġi tagħna, inti parti mill-konsegwenza ta' dak li d-dinja għaddejja minnu bħalissa.
Ejja ħankomplu. U qed naraw x'inhi l-kwistjoni tas-salmista. Il-kwistjoni tas-salmista hawnhekk hija x-xewqa tiegħu hija li jintrabat ma' dak li hu etern. Mulej jien barrani fuq dil-art, orbotni mal-ħajja ta' dejjem, ma biex tkun marbut mal-ħajja ta' dejjem, inti trid timxi mal-liġi tal-Alla. Ma jistax ikun inti tgħaddi għall-eternità jekk inti ħataqpa s-sabbat saqajk u twebbes rasek u tgħid isma' aħna maħniex taħt il-liġi. Il-liġi ma tot. Kristu waqqa il-liġi. Dan huwa kollu talim qarrieq, kollu talim fals l-Knisja hawn Malta qiegħda twassal. Meta qed ngħid il-Knisja nirreferi kemm dik Rumana Kattolika illi kulħadd jaf illi hija mabnija minn twemmin ta' Babilonja u hija Knisja pagana, kif ukoll dik Evangelika Amerikana li wkoll qed tippreżenta Messija fals. U ħafna qed imorru wara dak il-Messija fals. Ir-raġuni għalfejn id-dinja għaddejja minn dan il-COVID-19 coronavirus. Xi tfisser il-frażi taħbix minni il-kmandamenti tiegħek? Diġà rajni din ir-risposta mulejtina id-den. Il-kmandamenti mhux moħbina u qegħdin jekk morru Esodu kapitlu 20 hemm qegħdin. L-10 kmandamenti, jiġifieri mhux moħbin quddiem għajnejna qegħdin, imma mulej jiftaħ li għajnejja ħa nifhem x'qiegħed naqra. U meta inti taqra vers 8 fejn jgħidlek ftakar biex iżżomm il-jum tas-Sibt Qaddies, hawnhekk fejn trid titlob l-Alla jiftaħlek għajnejk. Għaliex qed tarah imma m'intix tarah jekk inti qed tgħid li m'għadniex taħtu dak, m'għadniex taħt dik il-liġi, inti għajnejk huma magħluqin. Qed tara l-vers miktub imma m'intix tara xemm għal xiex qed jitkellem. Vers 20. Vers 20 tinfena qalbi l-ħin kollu bix-xewqa tad-digriti tiegħek. Xi tfisser il-kelma tinfena qalbi? Bħala idjoma tirreferi għad-diżappunt. Illi inti id-diżappuntat minħabba xi ħaġa. Għalkemm bħala espressjoni ebrajka ma tfissirx hekk. Il-kelma tinfena tirreferi għax-xewqa kontinwa li s-salmista għandu għal-liġi tal-Alla. Mhux id-diżappuntat, imma għandu xewqa kbira illi jrid jimxi mal-kelma tal-Alla. Xi ħaġa illi kull wieħed u waħda minna għandu jkollna. Ira li ħafna m'għandhomx ix-xewqa li jimxu mal-kelma tal-Alla. Għax minn fuq il-pulpti jisimgħu li llum ma għadniex taħt il-liġi. Allura ma jinteressa li nkunu nafu xi tajt il-liġi. Imma s-salmista mhux hekk qed jgħid. Is-salmista qed jgħidu tinfena qalbi l-ħin kollu bix-xewqa tad-digriti tiegħek. U hekk irdu nkunu aħna ħabib tiegħi. Qalbna titkun biss wara l-liġi tal-Alla. Ħafna drabi xbajna nsemmuha f'ħafna talim, irridu nimmeditaw fuq il-kelma tal-Alla, irridu naraw il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla tkun f'ħalqna il-ħin kollu u ma jfissirx bħalma kien hemm darba wieħed artikol dal-ktieb ta' mela aħna xi moża biex niklu l-karti. Dak talim qarrieq. Meta l-poplu qed tgħidlu hekk. Din kelma f'ħalqek ifisser li tistudja l-kelma tal-Alla u minn ħalqek joħroġ biss dak li hemm miktub fil-kelma. Mhux joħroġ bil-maqlub u tgħid li ġesu waqqa l-liġi. Tinfena qalbi l-ħin kollu bix-xewqa tad-digriti tiegħek. Kemm nixtieq inkun bħal das-salmista jien. Kemm nixtieq il-kelma tal-Alla ma twarrab qatt minn quddiem għajnejja. Kemm nixtieq jiġu mumenti bħalma ħanaraw illi fil-ħin opportun meta suppost għandi nuża l-kelma tal-Alla verament nużaw mhux ninsiha. Bħalma ħafna jagħmlu. Qed naraw ħafna bħalissa, imbeżżajn, imwerwrin. Għaliex? Għax jgħidu ma' Kristjani u ma jafux xejn fil-kelma tal-Alla. Fejn il-fidi? U l-fidi kif titġiba? Bil-qari tal-kelma tal-Alla. U meta Pawlu qal dak il-vers, il-kelma tal-Alla li kellu kienet il-liġi u l-profeti, ma kienx hemm it-Testament il-ġdid miktub. Meta Pawlu qal illi l-fidi tiġi bismiħ u smigħ tal-kelma tal-Alla, kien qed jirreferi għal-liġi tiegħu, għat-Torah. Dik tistudja, dik tittaqra. Mbagħad mur aqra x'qal Jaxwa, mur aqra x'qal Pawlu, mur aqra x'qalu l-apostli l-oħra fl-itri tagħhom u tara li kif dak kollu li qalu
jirreferi għal-liġi tal-Alla u mhux kontrija. Ejja ħanaraw l-aħħar 3 tifrus. Versi 21 sa 24 u ħanibdew minn hawnhekk. Ħanaqraw l-ewwel versi 21, 22, 23 għaliex għax fihom naraw il-persistenza li s-salmista jirreżisti lill-bniedem permezz tal-kelma tal-Alla. Importanti dak li ħanaqraw, araw xejn. Il-gburin, vers 21, il-gburin inti ċanfarhom misħut min jitbiet mill-kmandamenti tiegħek. Neħħi minn fuq it-tajjir u t-kazbir tagħhom għax jiena nħares il-proġetti tiegħek. Imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqasqsu fuqi, fuq il-kmandamenti tiegħek jeqpa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Mela, meta versi 21 u 22 qed jitkellem fuq l-arroganti, għaliex qed ngħid arroganti, meta inti kburi, inti arroganti. Meta inti qed tgħid isma' aħna m'għadniex taħt il-liġi, iva inti kburi ma tix toqgħod taħt il-liġi tal-istess Alla li tgħid li temmen fih, u għaldaqstant inti taqa' fil-kategorija ta' dawk arroganti. L-arroganti huma deskritti b'żewġ kelmiet differenti, vers 21. L-ewwel qed jgħid illi id-destin tagħhom dawn in-nies huwa deskritt bħala misħutin. Hekk qed jgħid dan il-vers illi huma misħutin. Il-kburin inti iċċanfarhom. U qed naraw illi din hija d-destinazzjoni ta' dawk illi ma jqogħdux taħt il-liġi tal-Alla. Inti ma toqgħodx taħt il-liġi tal-Alla, dan nerġgħu narawh ukoll fil-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 28 fejn hemm is-saħħtiet ta' dawk li ma jimxux taħt il-liġi. Għalhekk inti misħud. Mill-pożizzjoni l-oħra, il-vers jgħidilna wkoll li daw huma il-bogħod mill-kelma tal-Alla. Meta inti il-bogħod mill-kelma tal-Alla, inti mitluf. Ma tax fejn inti miexi. Għaliex għax bħalma ħanaraw aktar il-qudiem f'dana l-istudju tagħna, il-kelma tal-Alla hija id-dawl għal riġlejna. Il-kelma tal-Alla hija dik li turina fejn iridu nimxu. Ma jekk inti imbiet mill-kelma tal-Alla għaliex għax ma tix toqgħod taħt il-liġi tiegħu, ma tix toqgħod taħt il-kelma tiegħu, inti mitluf, ma tax fejn insejjer. Mela x'qed jgħid is-salmista. Il-kburin, l-arroganti huma misħutin u huma mitlufin. U il-kelma arroganti jew kburin hawnhekk mhux l-uniku post fejn is-salmista jirreferi għal dawn in-nies li ma jridux joqgħdu taħt il-liġi. Jagħmel referenza għalihom kemm f'dan il-vers 21, kemm vers 51, vers 69, vers 78, vers 85 u vers 122. Kollha jagħmlu referenza għal dawk li huma kburin u arroganti għax jgħidu li maħniex taħt il-liġi. Vers 22. Neħħi minn fuq it-tajjir u t-kazbir tagħhom għax jiena nħares il-proċetti tiegħek. Hawnhekk dan għal-vers jurina illi is-salmista kien għaddej minn żmien diffiċli, kien qed ikun ippersegwitat għaliex għax kien qed jimxi mal-kelma tal-Alla. U din mill-esperjenza personali nista' ngħidha illi il-mument li inti tażel li tibda timxi mal-liġi tal-Alla, mal-10 mandamenti kollha, il-Knisja li tkun tattendi qas fuqek tippersegwitak, tikdeb fuqek, dana huwa kollu veru li s-salmista qiegħed jgħid f'dan il-vers. Għax li timxi mal-kelma tal-Alla, iva tiġi persegwitat ħbib tiegħi. Tiġi persegwitat, dik hija l-verità. Kristus stess qalilna, jekk ħajobodukom ftakru li qabel obodu lilek, kienu jobodu lilek, qalilna Kristu. U jekk il-moment li inti tibda timxi mal-kelma tal-Alla, il-Knisja llum qed tattendi tibda tobodok. Għax inti timxi mal-verità, u għax timxi mal-verità lilhom ħatweġġaħħom, għax mhux ħatħallihom issa fil-kumdità jgħixu kif iridu jgħixu. Naraw li s-salmista waqt li għaddej minn da kollu fil-fatt ma ċedix għal pressjoni ta' l-arroganti. Anzi, ġab il-prinċipju qabel il-kumdità ħbib tiegħi. Dak li għamel is-salmista ġab il-prinċipju, x'inhu l-prinċipju li nimxu mal-kelma tal-Alla
qabel il-kumdità. X'inhu l-kumdità? Li tgħid aħna maħniex taħt il-liġi biex tista' tiekol u tiffonga u titħanżer kemm trid. Titħanżer mhux għax tiekol ħafna, imma x'qed tiekol laħam li Alla qal mhuwiex ikel. Jekk inti qed tiekol dak li kell, inti qed titħanżer. Imma issa l-nista' hekk għażel il-prinċipju li jimxi mal-kelma tal-Alla qabel il-kumdità. U għalhekk Alla mbagħad jeħilsek. Għalhekk is-salmista talab Alla qallu ħlisni minn dawn in-nies. Ħa naraw f'dan is-salm kemm il-darba ħejlu, ħlisni minn dawn in-nies li qed jgħidu fuqi, dawn li joħolqu l-gideb, dawn li joboduni għax qed nimxi mal-liġi tiegħek. Il-biċċa xogħol qiegħda ħbib tiegħi. B'esperjenza nista' ngħidha wkoll illi jekk inti timxi mal-verità mal-kelma tal-Alla, il-mument li pruvaw jitfnuk, jordmuk, inti għax inti żerrija veru, ħatibda twarrat, ħatibda toħroġ il-verità minnek u tinferex ma' kullimkien. It-tajba qiegħda. Iż-żerrija li huma stess ikunu difnu biex minn il-jom joqtluha, bid-dmuħ tagħhom stess li kpew minn fuq il-pulptu, kienet qed tiġi msaqqija bl-istess dmuħ li kienu qed jikbu minn fuq il-pulptu. Ġiet imsaqqija żerrija u kibret, u issa saret siġra. Ejja ħankomplu. Naraw vers 23. Imqal jekk il-gbarat joqogħdu jqasqsu fuqi fuq il-kmandamenti tiegħek jaqpa' jaħseb il-qaddis, il-qaddej tiegħek. Qed taraw kemm importanti ħbib tiegħi. Qed jerġa' jgħidu jiena l-qaddej tiegħek. Jiena qaddej ubbidyenti għal dak li tajt int u jqasqsu kemm qasqsu fuqi, jippritkaw kemm jippritkaw fuq minn fuq il-pulptu, jiena bħassal nista' ngħid isma' jiena fuq il-kmandamenti tal-Alla ħneqpa' naħseb. Fuq l-10 li huma mhux fuq 9. Fuq kollha. Jgħidu x'jgħidu bħas-salmista neqpaw mixin. Aħna nafu li din hija l-verità u ma ħanibdluha ma l-ebda kumdità. Dan huwa l-prinċipju u ma dan l-prinċipju għallu nimxu. Il-kelma tal-Alla ma titbiddilx għal dak u għal ieħor jew għal dik u għall oħra, jew għalik jew għalija. Il-kelma tal-Alla hija il-kelma tal-Alla għal kulħadd. Fil-każ tas-salmista, meta qed jgħid imqal jekk il-gbarat joqogħdu jqasqsu fuq il-kelma gbarat hawnhekk tfisser uffiċjali, mexxejja tad-dinja, dinjitarji, rejiet, presidenti, prim ministri. Fil-każ tal-Knisja, dawk li għalhom qed jirreferi is-salmista il-gbarat li joqogħdu jqasqsu fuq huma ir-rajja spiritwali u t-tim pastorali tagħhom. Għal dak qiegħed jirreferi. Dawk in-nies li jiltaqgħu minn wara dar dak li jkun biex joqgħdu jgħidu fuqu u jqasqsu fuqu. Imma s-salmista qed jgħidu ma jimpurtax mulej jien xorta mal-kmandamenti tiegħek ħaneqpa' nimxi. Xorta l-kmandamenti tiegħek mulej ser neqpa' nagħlem fuq dan il-mezz ta' l-internet. Again, il-kelma jpoġġu imqal jekk il-gbarat joqogħdu jqasqsu fuqi, ifisser li daw jintaqgħu jagħmlu l-meetings konfoffa biex jiftehmu u dan joħroġ minn ħafna vrus issa li ħanaraw anke f'dan l-istess salm, dan salm interessanti ħafna ħbib tiegħi. Segwu s-sensiela kollha sal-aħħar. Vers 24 jgħidlek, il-praċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi u huma jagħtuni il-parir it-tajjeb. U hawnhekk qed naraw is-salmista issa il-viżjoni tiegħu tad-divinità tal-kelma tal-Alla kemmi qawwija. X'qiegħed jurina dan il-vers? Dan il-vers qiegħed jurina illi waqt li is-salmista għaddej minn dan il-tribulazzjoni kollha, minn il-persekuzzjoni kollha, minn dan it-taħwit kollu, xorta għajnejh hija affukata fuq il-praċetti tiegħu. Għaliex? Għax huma l-għaxqa tiegħu. Dik hija l-għaxqa tas-salmista. Iħobb il-kelma tal-Alla u jrid jokkupa lilu nnifsu bil-kelma ta' Alla biss. Ma qasibis jinteressax qed jgħidu fuqu l-edewa, għazbis jinteressax x'qed jgħidu dawk illi darba kienu jsejħulu brother u llum qed jgħidulu kuġin. Ma għazbis jinteressax għaliex, għax l-interess tiegħu hija
f'din il-kelma. Dak li interessa is-salmista injora l-oppożizzjoni u ma ħallihomx jieħdu f'farka spazju minn ġewwa moħħu. Huwa parir interessanti, parir li għandna nieħdu kollha. Ejja ninsew xi qgħod jgħidu fuqek in-nies, mhux problema. Tħallihom jaħdu lek farka minn ġewwa moħħok. Għaliex moħħok irid ikun okkupat biss b'din il-kelma. Biex nikkonkludu il-programm tagħna naraw fuq malajr il-punti li ħriġna minn dana il-kapitlu t-tielet kapitlu ta' vers ta' Salm 119, kapitlu Gimel, u minnu qed ngħidu li il-kelma tagħna għandha tkun l-għaxqa tagħna. U fil-fatt f'dana is-Salm din l-frażi użata xi 5 darbit illi l-kelma tagħna hija l-għaxqa tas-salmista. B'referenza għal persekuzzjoni u meta qed taħt pressjoni l-istess qed naraw l-salmista qatt ma qata' qalbu dejjem baqa' miexi taħt il-kelma tagħna. Dawn affarijiet li aħna rridu nagħmlu ħbib tiegħi. L-kelma tagħna tkun l-għaxqa tagħna. Għaddejjem minn xi aħna għaddejjin bħalissa nafu minn xi xini għaddejja d-dinja b'dan għall-COVID-19 coronavirus, l-għaxqa tagħna għandha tkun il-kelma tagħna. Għaddej ħsib minn ġamoħħi bħalissa ma mhux se nsemmi f'dan il-programm, forsi nagħmlilkom messaġġ dalwaqt fuq dak li għaddej minnu d-dinja u ngħidilkom x'kien għaddej minn moħħi bħalissa. Imma naraw illi is-salmista wkoll għal ħafna drabi isemmi il-persekuzzjoni kien għaddej minna, isemmi il-ħsara li dawk li suppostu maħutu kienu qed jagħmlulu u dejjem jgħid illi xorta lax qed jgħuja fil-kelma. U dawn nsibu referenzi għalihom f'Salm 119, vers 24, dak li għadna kif rajna, vers 77, vers 92, vers 143 u vers 174. Dawn huma kollha frus fejn is-salmista qed jgħidlu molej, l-għadu qed jattakkani u ħanaraw kif l-għadu anke kien jonsob lis-salmista kien jipprova jwaqqgħu. Imma s-salmista dejjem qallhom li jiena għajnejja dejjem kienet biss fuq il-kelma tiegħek. U ejja ħbib tiegħi ħalli nagħmlu bħas-salmista. Ħafna Kristjani jissejħu Kristjani għax huma komdi f'dak li jemmnu. Ejja ninsew il-kumdità u ejja nħarsu lejn il-prinċipju tal-liġi tagħna. X'inhu l-prinċipju tal-liġi tagħna? Dak ukoll għalilna s-salmista jitolbu l-Alla jtikom id-den ħalli tifmu. Kieku d-dinja verament iżżomm miljun ta' sitt qaddis mhijiex qiegħda fiex qiegħda. Kieku d-dinja isserraħ l-art fil-perjodu li suppost isserħu kull 7 snin bħal men miktub f'din il-kelma kieku d-dinja mhix qiegħda f'dak li qiegħda. Kieku d-dinja verament timxi wara il-kelma tagħha kieku d-dinja mhix qiegħda f'dak li qiegħda. Għaliex għax bħalma għalilna s-salmista stess hemm dik il-weda li Alla għamel, is-salmista għallu mulej, għamel il-weda tiegħek fuqi. Għaliex għax hija weda li Alla għamel illi jekk nimxu mal-kelma tiegħu aħna ħankunu imberkin. Illa li id-dinja hija misħuta, dinja s-saħħta li fuq id-dinja bħalissa. Għaliex hija misħuta d-dinja? Għax mhix timxi mal-pariri ta' Alla, mhix timxi mal-kelma ta' Alla. U għax mhux timxi mal-kelma ta' Alla, Alla ma jistax iżomm il-weda tiegħu ta' barkit, anzi, avżana minn qabel kapitlu 28 fil-tib ta' Deuteronomju jekk ma timxux mal-liġi tiegħi, dawn huma il-kastigi li ġej fuqhom. Dak li għaddej minnu bħalissa, jissejħil ix-pesta jew le, sejħilha li trid, dak li għaddej minnu bħalissa huwa waħed mill-kastigi. Ħafna aktar ġejjin. Għandna programmi morru warawhom fejn qed ngħidu x'irdu nagħmlu biex inwaffqu dawn il-kastigi, biex inbeduhom, biex ma jkunux daqshekk kibsin, biex inkunu protetti aħna li verament suppost aħna l-poplu tagħna, x'irdu nagħmlu nimxu mal-liġi tiegħu. L-għaxqa tagħna tkun fil-liġi tiegħu. Allum f'dana il-programm ser nifqu ħbib tiegħi
Bħal dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħidilkom il-bniedem naħseb issa ormai qed tindunaw kemm ħafna minnkom li tissejħu Kristjani intom imqarqin bit-tagħlim li l-bniedem jitfalkom fuqhom, imma dejjem oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Sakemm narawkom għal programm li jmiss f'isem sħabi ta' Malta Messjanika, insellmilkom xalom.